Triq il-kbira San Giuseppe il-Ħamrun, waħda mill-aktar toroq traffikużi f'Malta, miżewda bi ħwienet u għad kbir ta' vetturi li jgħaddu minna ta' kuljum. Moħbi, għaw ġawra ta' faċċati tradizzjonali Maltin, ġifiri bil-xol tal-lavur sabiħ tal-ġebla, bl-aperturi tal-injam, kollha għandhom il-gallerija tal-injam, kollha għandhom il-xol tal-ferro battuto, ġifiri għaw ħafna aspetti interessanti li kellhom bżonn daqsxejn għozza. Fl-aħħar xurat ta' faċċati ta' djar u ħwienet reġgħu bdew jieħdu l-ħajja wara li ġew restawrati permezz tal-iskema tal-Awtorità tal-Ippjanar irrestawra l-faċċata imnedija fl-2021. Sissa tlestew 40 faċċata minn madwar 60 fil-Ħamrun li daħlu għal din l-iskema. Il-Perit David Zara, responsabbli mix-xogħlijiet, spjega li ħafna mill-binijiet f'din it-triq ewlenija tal-Ħamrun huma marbuta mal-perjodu kolonjali. Inbnew lejn l-aħħar tas-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20. Oħrajn imorru saħansitra aktar lura. Il-faċċati ħafna drabi għandhom numru ta' elementi tista' tgħid simili jew l-istess. Ovvjament għandek il-ġebla li tifforma l-binja, ħafna drabi ġiri konna xi balabostri fuq xi gwarniċuni, u mbagħad għandek ħafna minnhom għandhom il-gallerija tradizzjonali tal-injam, ħafna minnhom qed nippruvaw insewwhom, però fejn ma jnexxinniex permezz ta' konsultazzjoni ma' sovrantendenza tal-wirt kulturali li monitorjaw konstantament dan ix-xogħol naraw jekk għandhom xi nbidlu jew le. Ix-xogħlijiet jinkludu wkoll restawr tal-aperturi tal-injam, il-bibien ta' barra u fuq il-loġġijiet maħduma fil-ħadid fuq il-bibien. Is-Sindku tal-Ħamrun Kristjan Samut qal li l-Kunsill Lokali ħadem biex kemm jista' jkun sidin jidħlu għal din l-iskema. Kienu wkoll galleriji u affarijiet perikolużi li issa nirranġawhom. Apparti minn hekk kienu wkoll galleriji tal-inhom il-jum li wkoll irid tneħħew isiru tal-injam għax xi sabiħ li insommu tradizzjoni tagħna ħajjin u ngawduhom ukoll min jiġi hawnhekk f'din it-triq. Oliver Buzutti li lu madwar 30 sena bl-uffiċċju tiegħu f'din it-triq. Jemmen li din l-iskema tista' tagħti l-ħajja lil din it-triq anke mill-aspett kummerċjali. Fl-aħħar forsi jiċċaqalqu naqra affarijiet il-Ħamrun. Kien hawn l-opportunità u ħadniha. Permezz ta' din l-iskema saru wkoll il-faċċati tradizzjonali tal-injam ta' numru ta' ħwienet bilan li jikkumplementaw aktar l-arkitettura ta' din it-triq ewlenija fil-Ħamrun.